Lejliet laqa ġenerali annwali l-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista nqasam f'żewġ fazzjonijiet, filwaqt li għal darb'oħra reġgħu feġġew l-alleanzi ta' favur Bernard Grech u ta' kontra Adrian Delija, jidher li din id-darba l-ikbar sors tal-ġlied huwa s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Dawk li bħalissa qegħdin fis-siġġu u ma jridu lil ħadd jidħlilhom fl-għalqa għandhom l-appoġġ tas-Segretarju Ġenerali, filwaqt li dawk li xtaqgħu jagħtu kontribut għall-ewwel darba spiċċaw sabu l-bib magħluq. Dawk li għamlu l-blog vote magħruf bħala tal-bidla kitbu fuq Facebook li żmien il-bidla wasal. Qalu li wasal iż-żmien li l-MZPN terġa' tkun protagonista vera tal-politika fil-Partit Nazzjonalista u biex jgħidu dan il-grupp kollu ħa ritratt quddiem l-emblema tal-Partit Nazzjonalista. Akkużaw lil Piccinino bħala elitist u li biex jgħinek fil-Partit Nazzjonalista trid tkun ta' ġewwa. Fil-Partit Nazzjonalista żgħażagħ tal-bidla ma tantx intlaqgħu tajjeb u biex dawk li qegħdin fil-kariga jżommu s-siġġu saħansitra qed jingħad li nbidlu r-regoli tal-elezzjoni. Jidher li Piccinino nnifsu qed jaħdem biex jiġib il-membri li jivvota kontrihom. One News għandu fidejh l-email li ntbagħat u li fih intqal kif kien hemm bidla fir-regoli tal-elezzjoni. L-email mibgħuta lil kap tal-Kummissjoni Elettorali l-Avukat Peter Fenech tgħid ukoll li membru mill-block vote tal-ġodda kien ħereżd u ma ttieħdu l-ebda passi minn min għamel it-teddid u l-bullying. L-aġir tal-Partit Nazzjonalista u l-fazzjoni ta' Piccinino kien deskritt bħala mhux aċċettabbli f'demokrazija u wisq inqas f'partit li jgħid li hu demokratiku. Din kienet l-ewwel persuna li rtirat in-nomina għalkemm mhux esklus li jkun hemm oħrajn li jagħmlu l-istess fis-sigħat li ġejjin u jirriżulta li minn barra l-qasma fl-ogħla livell tal-partit hemm ukoll qasma fost id-deputati żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Beef Borġ Bonello tikkampanja l-fazzjoni u Bernice Bonello għal-oħra. Saħansitra Borġ Bonello bagħtet messaġġi bl-uffiċċju tal-kampanja tagħha biex tgħin il-fazzjoni li qed tappoġġi.